Il-Gvern se jevalwa l-inkjesta li saret l-aħħar xhur dwar Binja Buqana fl-Imtarfa u eventwalment se jittieħdu l-passi neċessarji kollha. Il-Gazzetta Torċa żvelat kif mill-investigazzjoni li ntemmet u tinsab f'idejn il-Gvern jirriżulta li sar xogħol mhux skont il-pjanti tal-periti u l-kuntratturi tħallsu għal xogħol li issa jirriżulta li ma sarx skont il-pjanti approvati. Aktar minn hekk jidher li bħal fil-każi tal-Isptar Mater Dei f'Binja Buqana hemm kwalità ta' konkos inferjuri minn dak li kien mitlub. It-Torċa żvelat ukoll kif l-esperti mill-kumpanija internazzjonali Arup li tqabdu jinvestigaw in-nuqqasijiet fil-binja tal-emerġenza fl-Isptar Mater Dei tqabdu wkoll jinvestigaw il-kwalità tal-istruttura u l-istat ta' Binja Buqana. L-esperti ħadu numru konsiderevoli ta' kampjuni ta' konkos minn diversi partijiet tal-binja u bis-saħħa ta' testijiet xjentifiċi li saru waslu għal konklużjoni li l-bini ma sarx kif suppost. Binja Buqana hija 3 blokki tal-Gvern fl-Imtarfa miġburin f'waħda bi 80 appartament. Għal numru ta' snin periti privati ġibdu l-attenzjoni tal-awtorità tad-djar dwar problemi strutturali massiċċi. Iżda jirriżulta li dawn kienu jinċaħdu mill-perit li ħaħsib din il-binja u kienu saru biss tiswijiet kosmetiċi. Jidher li l-periti inkarigati mill-proġett 20 sen ilu lanqas kienu jkunu preżenti l-ħin kollu fl-aktar fażijiet importanti tax-xogħlijiet li kienu qed isiru. Il-Gvern mistenni jieħu l-passi kollha meħtieġa fil-jiem li ġejjin sabiex il-binja tissewwa b'mod professjonali għal ġid tal-familji li jgħixu fiha. It-Torċa qalet li mhux magħruf min se jerfa' responsabbiltà tan-nefqiet li se jkollu jagħmel il-Gvern u li żgur li jammontaw għall eluf ħalli mhux biss jiġu salvagwardjati l-familji iżda wkoll jerġa' jingħata valur lill-proprjetajiet tagħhom.